Għax naqra ħin, Stef ma nafx baqa li xħin. Xtaqt, namel daqxej anka ta' Sameri Zajra, għax ħafna jistaqsuna. Kif l-aħjar inqassam il-platt tiegħi? U kemm il-darba semmejni Stef illi għandek il-kunċetta kemm niekol huwa importanti u kemm naħraq huwa importanti wkoll. Però mhux sempliċi li ngħid inħares lejn il-label u ngħid ara mela minn dal-oġġett ħanieħu 100 kalorija u issa rrid naħraq 100 kalorija bl-arloġġ illi għandi illi qed jgħidli kemm qed naħraq kaloriji. Għax l-ewwel qabel kollox. Fuq il-label jista' jkun hemm mal-20% żball. Mela jekk dak fuq il-label qalli 100 calories, jista' jkunu fil-verità huwa jew 80 jew 120. L-arloġġ jisibu li hemm ċans li anke arloġġi sofistikati magħrufin ikunu mal-80-90% żmerċ. Ara l-evoluzzjoni kultant, jiena kolli nixtieq ma nixtieqx tal-arloġġ, saqta nara jien, ispiċċa, ħanara kemm imxejt illum, ħanara kemm inħarqat kalori. Iktar maħna kalzrati bil-mobile u bit-teknoloġija, mhux għax għandi xejn kontra t-teknoloġija ta'. Ma jekk inti taf li għandek tendenza illi taqa' għal dawn l-affarijiet u li tħossok qed tiġġenera mhix ħaġa sabiħa li inti tiffissa fuq dawn l-affarijiet, iġġorhomx miegħek. Proset. U allura ħaġa morru. Tispiċċa taqaf xi depression. Ħaġa morru għall-istess li semmejna illi jiena għandi metodu ieħor illi pereżempju darba fil-ġimgħatej nitkejjel. Ħanara fiex qiegħed jekk id-dera jekk kif joqogħdu l-ħwejjeġ hija l-prijorità. U isbaħ minn hekk huwa tattiċi żgħar, sempliċi, illi mingħajr ma noqogħdu attenti għal kull gramma u għal kull kalorija, normalment, issa again dejjem nieħdu parti ta' nutritionist u dietitian, ħankunu fuq it-triq it-tajba b'mod xjentifiku. Il-platt, ejja ngħidu li floks forma ta' serki ħanaqsmu f'kaxxa jien. Dan idealment il-platt ikun maqsum f'żewġ biċċiet. Nofs minnu kollu, in-nofs kollu jokkupaħ protein. Laħam abjad, xi ftit laħam aħmar, ħut, bajt pereżempju, Greek yogurt, again f'każ kundizzjonijiet mediċi speċjalment. Nieħdu pari. Baqa' mbagħad in-nofs l-ieħor. Kwart minn dak in-nofs ħajokkupaħ il-ħaxix. Iktar ma jkun hemm kuluri, iktar għandek antioxidants jgħidulhom aktar aħjar. Fuq il-ħaxix ħanagħmel pereżempju madwar marfa, żejt ta' żebbuġa, extra virgin, ħallitini xaħmijiet tajbin. Baqa l-aħħar kwart, iva hemm post ukoll kwart tal-platt għal xi ftit carbohydrate, xi ftit forsi ross, jew quinoa, jew chickpeas, jew xi ftit patata. Dejjem nieħdu pari, però dan huwa b'mod ġenerali ta' kif lok nossessjonaw ruħna fuq xi arloġġ jew għar minn hekk xi miżien. Affarijiet prattiċi normalment joħduna fi triq tajba. Proset, Grazzi lilek. Triq tajba jalla nibqgħu fiha. Matteo.